Miċ-ċensiment li ġie ppubblikat f'6 tal-jiem ħareġ li fir-residenzi madwar Malta u Għawdex hemm medja ta' 2.4 residenti. Dan filwaqt li dawk li jgħixu waħedhom f'residenzi kienu jgħoddu għal aktar minn 70,000 ruħ li jgħoddu għal terz ta' residenzi f'Malta. Residenzi li okkupaw żewġ persuni kienu jgħoddu għal aktar minn 62,000. Residenzi li kienu jgħixu fihom 3 persuni kienu jgħoddu għal kważi 40,000, waqt li dawk b'4 persuni fihom jgħoddu għal kważi 30,000. Residenzi b'5 persuni li jgħixu fihom jammontaw għal ftit inqas minn 9,000, waqt li dawk ir-residenzi b'aktar minn 5 persuni jgħixu fihom kienu jgħoddu għal aktar minn 4,600 persuna. Minn dan iċ-ċensiment ħareġ ukoll li f'84% ta' residenzi primarji f'Maltin hemm is-sistemi tal-arja ikkundizzjonata. Dan ifisser żieda sinifikanti ta' 32% meta mqabbel maċ-ċensiment tal-2011. Dan hekk kif ir-rata hawnhekk kienet ta' ftit aktar minn 52%. Dan filwaqt li b'mod sinifikanti żdied ukoll l-internet fid-djar residenzjali, dan brata ta' aktar minn 31% meta qabel maċ-ċensiment tal-2011. Fl-aħħar ċensiment, jiġifieri dak tal-2021, ir-rata kienet tisbuq aktar minn 88%, waqt li dak ta' deċenju qabel kien ta' ftit iżjed minn nofs ir-residenzi primarji.